Tkompli tfittxija fuq il-baħar bejn il-Malasja u l-Vjetnam wara li ajruplan tal-linja tal-ajru tal-Malasja sparixxa minn fuq ir-radar. It-tfittxija mill-ajru ġiet sospiża matul il-lejl. L-ajruplan li kellu jinżel f'Beijing għal ħabta 7:15 tas-Sibt filgħodu der l-aħħar fit-territorju Vjetnamiż. Fuq l-ajruplan li kien sejjer minn Kuala Lumpur lejn Beijing kien hemm 239 persuna, fosthom 227 passiġġier u 12 membru tal-ekwipaġġ. Għalkemm fuq l-ajruplan kien hemm anke passiġġieri Ewropej u Awstraljani, il-maġġoranza tal-passiġġieri kienu Ċiniżi. Fil-fatt il-familjari tagħhom fil-belt kapitali Ċiniża Beijing għattaw sigħat twal l-ajruport jistennew għaliex kien intqal biss li l-ajruplan kien ser jittardja. Dan wassal għal kritika ħarxa fil-konfront tal-kumpanija li tħaddem il-linja tal-ajru għaliex ma fżatx lil pubbliku minnu fih dwar l-għejbien tal-ajruplan. Il-kumpanija qalet li l-pilota tal-ajruplan kellu 53 sena u kien ilu jaħdem mal-kumpanija aktar minn 30 sena. Huwa kellu esperjenza ta' aktar minn 18,000 sija ta' titjiriet. Għalkemm għadu qed jingħad li l-ajruplan huwa mitluf, aktar ma jgħaddi l-ħin aktar qed tonqos it-tama li l-ajruplan jinstab sħiħ u l-passiġġieri ħajjin. Tkompli l-kriżi fl-Ukrajna. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov qal li l-kriżi fl-Ukrajna mhijiex waħda reali u nħolqot għal raġunijiet ġeografiċi u politiċi. Huwa sostna wkoll li r-Russja għandha kuntatt mal-Gvern temporanju Ukren u qal li hija lesta li tkompli bit-taħdidiet mal-punent la darba dawn ikunu onesti. Is-sitwazzjoni fil-Krimea fl-Ukrajna għadha waħda instabbli wara li din il-provinċja ddikjarat li fis-16 ta' Marzu ir-residenti ser ikunu msejħa biex jivvotaw f'referendum bilan li jekk jgħaddi il-provinċja terġa' tingħaqad mar-Russja. Matul il-lejl għadd ta' soldati Russi pruvaw jieħdu l-kontroll ta' bażi militari Ukrena rib il-kapitali tal-Krimea, Sevastopol, u rġiel armati attakkaw 2 ġurnalisti u konfiskawlhom l-apparat li kienu qed jużaw sabiex jagħmlu xogħolhom. Rapporti fil-medja internazzjonali jgħidu li aktar ma jmur, aktar qed tiżdied it-tensjoni fil-Krimea bis-soldati Russi kontinwament jipprovokaw lil poplu Ukren bilan li dan tal-aħħar jaqa' fin-nassa u b'hekk ikun ġustifikat l-intervent militari Russu fl-Ukrajna.